sabiħ li btel-isħab imtaqal biex tara dlam żagħżugħ għajnejk talaqhom. Kemmu sabiħ li torqod u tistemba u tibqa' tara dlam għalkemm tiftaħhom sitt. Kemmu sabiħ li tgħix u tajjex darba f'ħin wieħed biss ġoħħin li ma jafx temma. Kemmu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisraq kull ma ksibt. Għalija x-xems fitluħa bħal fimżula issibek tmelles riħ x'parijiet. Ħallih il-qamar jilgħab mal-isbula tal-qamħa li trid tmur biex trod ħajjiet. Kemmu sabiħ li titla l-ċaċet kollha u tinżel fl-itlamwiet hija moħbija. Kemmu sabiħ li minsi tkun mill-folla u ismek jisir wensal qalbek biss. Kemmu sabiħ jekk jisbaħ bla ma jitlam jew jitlam bla mal-qalb il-biża tħabbat. Kemmu sabiħ jekk tibqa' tiddi l-kewba sa jsib il-porzajiet fuq mewġ is-sabbat ksibt. Kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisba' l-bieb biex terġa' tibda. Kemmu sabiħ dal-kliem la darba nemmnu u nemmnu naf għax lilu fanjab għalija x-xems fitluħa bħal finżula issibek melles riħ iġparijiet. Għallih il-qamar jilgħab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trod ħajjiet. Kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisba' l-bieb biex terġa' tibda. Kemmu sabiħ tal-kliem la darba nemmnu u nemmnu naf għax lilu fanjab